propjament Ġaħan? Min kien? Ġaħan tista' tgħid li kien wieħed mill-iktar karattri ħelwin u popolari li qatt tgħixu fin-narrattiva Maltija. Mid-daqqatajn tgħidlu baħnan jew ċuċ, imma fl-istess ħin b'xi mod iġiba żewġ għax kien makakk ukoll u xi kultant anke tikka għaref. Bħal kull persuna, Ġaħan għandu identità komplessa. Daqqa jitħaq bin-nies u daqqa jdaħħaq in-nies bih. Daqqa jaqla l-inkwiet u daqqa jaqlaħħa fuq rasu, dejjem jara kif se jivvinta xi praspura. X'kienet propja l-istorja tal-bib? Forsi l-iktar waħda li tibqa' tissemma meta qalulu biex jiġbed il-bib warajh, letteralment ġibdu warajh. Imma bejnietna mhix l-aqwa waħda ta' Ġaħan. Waħda mill-iktar ħelwin kienet din. Mela darba Ġaħan mar jissellef l-embija bħal skutella kbira tal-fuħħar minant il-ġara. Meta talbitilu lura, Ġaħan tajila b'waħda żgħira ġo fiha. Qaltlu di minn fejn ġiet. Alla għax kellha tarbija u l-ġara ħadithom it-tnej. Darb'oħra Ġaħan reġa' sellifha u darba meta l-ġara talbitilu lura ma tajilix. Alla għax kien se jkollha tarbija u mietu t-tnej. Tellatu l-qorti, imma l-imħallef qataħħa li ġela darba l-ġara aċċettat li l-iskutella seta' jkollha tarbija, issa kellha taċċetta wkoll li l-iskutella seta' tkella tarbija u mietet waqt li twellet. Darb'oħra l-dewwa ta' Ġaħan qabduh ġo xkora u qatawha li jitfgħuh fil-baħar fejn hu font. Waqt li kienu qed jieklu f'ħanut, Ġaħan jibda jgħajjad mill-bogħod. Jimmarriġ niżżewwiġa l-prinċipessa, jimmarriġ niżżewwiġa l-prinċipessa. Dak il-ħin kien għaddej rajf qajjar u malli semgħu jgħid hekk ħalla l-merħla u resaq lejn l-xkora. Imma jien irrid niżżewwiġa lill-prinċipessa qal lil Ġaħan u dak kien pront qallu biex jidħol fl-xkora minn floku. U vera daħlu fix-xkora għax ħadlu l-merħla u baqa' sejjer biha lejn id-dar waqt li r-raj spiċċa fqih il-baħar. Min ivvintaħ da kollu? L-iktar kittieb assoċjat ma' Ġaħan huwa George Mifsud Kirkop, akademiku, awtur, għallim l-Università, awtur fuq il-kultura u l-folklor Malti u anke xandar magħruf għal programmi edukattivi fuq il-lingwa, il-litteratura, in-narrattiva u anke l-etnografija fuq is-snejja tradizzjonali Maltin u l-għana wkoll. Imma mhux Mifsud Kirkop biss kien affaxxinat b'Ġaħan. Fid-dram Il-Ġaħan ta' Binġemma b'direzzjoni ta' Mario Zappardi, Francis Ebejjer l-awtur jippreżentah bħala żagħżugħ modern li jrid jaraf x'inhi l-identità tiegħu bi ġlieda kontinwa miegħu innifsu. Bħal Ġaħan hawn oħrajn? Mela m'hawnx. Għal Malta, Ġaħan huwa personaġġ importanti għax jorbotna mal-istorja tagħna. L-użu tal-lingwa u t-teatralità jagħmluh suċċess hawn Malta. Imma ġufata sqallija, ġuħa tad-dinja rbija, Nasradin tat-Turkija u personaġġi oħrajn kollha huma verżjonijiet lokali tal-istess personaġġ. Tikka baħnan imma fl-istess ħin kultant jirbaħ bil-makakkerija u bil-ħeffa tal-ħsieb. U min ma jafx il xi ħadd bħalu.